Sena u nofsilu nibtet idea biex fil-kulleġġ San Ignazju ta' Ħalqormi nħoloq spazju ta' tagħlim u taħriġ għall-istudenti u l-edukaturi. Fl-inaugurazzjoni ta' dan l-ispazju l-kap tan-netwerk tal-kulleġġi Dorin Said Paċ qalet li dan il-post imur lil hemm mill-edukazzjoni ta' tagħlim bl-amment. Spjegat li l-għallima se jitħarġu fil-metodoloġija u l-pedagoġija biex ikunu jistgħu jagħmlu ħiliet trasversali lill-istudenti. Dawn ix-xorta ta' ħiliet mhumiex marbuta ma' impjieg jew dixxilpina partikolari imma ma' ħiliet li jistgħu jintużaw f'sitwazzjonijiet u xogħlijiet differenti. Imbagħad hemm ukoll it-taħriġ għall-istudenti biex dawn isiru ċittadini aħjar u jkunu jistgħu jużaw dak li tgħallmu fil-prattika. Ħiliet li inti taħseb b'mod kritiku, ħiliet li inti issolvi problemi, ħiliet li pereżempju bħalma rajna anka fil-klassi kellhom l-għodod diġitali biex jaraw pereżempju l-aħjar dawl li jrid ikun hemm ġewwa tunnel, allura jkollhom sitwazzjonijiet li huma sitwazzjonijiet prattiċi li eventwalment ikunu jistaw dak li hemm engineer pereżempju jagħmel fil-ħajja fix-xogħol tiegħu huma jkunu jistgħu kollhom simili tagħhom hawnhekk. L-istudenti se jingħataw ukoll għarfien dwar l-istorja ta' pajjiżna, l-importanza tal-immaniġġjar tal-iskart, l-indafa fil-pajjiż kif ukoll ir-rispett u l-apprezzament lejn ekosistemi u pjanti. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Matthew Vella qal li l-istrateġija li ħabbar il-Gvern qed tara li jinfetħu 4 ċentri simili biex jintlaħqu aktar studenti u edukaturi. Għandna commitment anke mal-Kummissjoni Ewropea bi pjan ċar kemm ħankunu qegħdin nagħtu taħriġ lill-edukaturi f'dan il-qasam kif ukoll tajjeb li nsemmu li fl-Istrateġija Nazzjonali qed nitkellmu fuq programmi akkreditati ġodda. F'diskors tal-okkażjoni il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li s-sistema edukattiva trid tħares lejn l-iżvilupp sħiħ ta' persuna. Qal li b'dan il-proġett it-tfal se jingħataw il-ħiliet li tant hemm bżonn. Temm jgħid li l-fatt li llum hemm strateġija wara konsultazzjoni wiesa tagħti kuraġġ lill-Gvern anke biex jatwa proġetti bħal dawn.